Meta kien qed jindirizza attività politika f'San Pawl il-Baħar il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li xejn m'għandu jxekkel diskussjoni fil-Parlament dwar mozzjoni fuq il-ġustizzja u l-intern. U nemmen li għalhekk il-Leader of the House, Carmine Bonnici, għandu b'mod immedjat jirreżenja mir-rwol tiegħu ta' kap tal-Kamra imqar temporanjament ħalli ma jibqax ikunu illi jfixkel milli jittieħed diskussjoni u vot dwar vot ta' fiduċja, vot ta' ċensura fih innifsu. Għax mhux aċċettabbli illi persuna li b'kappell huwa l-Ministru tal-Intern u b'kappell ieħor jiddeċiedi l-aġenda tal-Parlament qed juża r-rwol tiegħu sabiex iżomm il-bot milli jittieħed dan il-vot. Joseph Muscat sellem lill-membri tal-Korp tal-Pulizija. Saħaq iżda li jeħtieġ li tingħata spjegazzjoni ċara u immedjata dwar eks uffiċjal tal-Pulizija li kien involut f'każ fejn persuna tilfet ħajjitha fid-depo wara li allegat li ssawtet u li issa qed ikun akkużat b'serq mid-depo. Ma li jkollok persuna involuta f'dan kollu li issa kellha tirreżenja mill-korp fuq serq ta' affarijiet mid-depo tal-Pulizija stess hija xi ħaġa li personalment twaħħaxni u hija xi ħaġa li trid tittieħed azzjoni immedjata ta' accountability politika min-naħa ta' minnu responsabbli mill-qasam tal-intern. Il-mexxej Laburista qal li f'pajjiżna hawn instabilità politika li qed ittellef l-investiment u tkabbir ekonomiku. Fakkar kif fit tliet xhur il-Parlament ħabiż vot wieħed. Iddeskriva r-riżultat miksub mill-Partit Laburista nhar is-Sibt li għadda fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali bħala skaluna oħra. Joseph Muscat qal li l-messaġġ tiegħu lill-Kunsillera tal-Partit Laburista huwa li telgħu blajta li rridu jkunu mal-familji u rridu jibqgħu mal-familji. Ħabbar ukoll il-Partit Laburista se jkun qed jorganizza l-ewwel darba kungress li għalih se jkunu mistiedna l-membri kollha tal-partit bilan li minnu joħorġu l-prinċipji li jservu bħala l-bażi ta' dak li għandu jkun il-programm elettorali. Joseph Muscat appella wkoll għas-sosten tal-pubbliku fl-inizjattiva ġbir ta' fondi li l-Partit Laburista se jorganizza nhar il-Ħadd li ġej waqt li appella biex kulħadd jingħaqad fit-tislima li se tingħata nhar il-ġimgħa lil Malta ħilsa.